Wara li kien żvelat li l-Palas ta' Beppe fih diversi irregolaritajiet, għal ġimgħa sieħa Beppe f'Inakadami ħarab milli jippubblika l-irċevuti jew tal-inqas l-ismijiet ta' min ħadimlu. Dan wara li kien sfidat jagħmel dan mill-Ministru Chris Cardona fil-programm Reporter nhar it-tnejn li għadda. Fl-istorja fil-gazzetta It-Torċa l-gazzetta saħqet li għalkemm pruvat tagħmel kuntatt mal-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista xorta baqgħet bla tweġiba. It-Torċa tgħid li dan l-iskandlu huwa turija ċara tal-ipokresija tal-Partit Nazzjonalista mhux biss għax Benafar DZ iżda aktar minn hekk għaliex kien aġevolat mill-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi. Ta' min jifhem ukoll li għalkemm kien hawn dawn l-irregolaritajiet kollha Beppe f'Inakadami kien minn ta' quddiem fil-mass meeting tal-Partit Nazzjonalista kontra l-korruzzjoni u l-protesta fiż-żonqor kontra investiment fin-nofsinhar ta' Malta. Skont Beppe l-gvern ma jistax jibni fl-ODZ tal-ġid tal-poplu iżda li jibni palas bi swimming pool area ta' madwar 700 metru kwadru ma fija xejn ħażin. Din hija turija ċara li f'Inakadami mhux qed jilqa' l-isfidi li tisrulu hekk kif huwa ma laqax l-isfida li jagħmlu d-deputat mexxej tal-Partit Laburista Konrad Mizzi għal tax audit. Jidher biċ-ċar li f'Inakadami kien wieħed mill-favoriti ta' Gonzi għaliex sabiex jaġevolah huwa mar kontra d-deċiżjoni tiegħu stess fil-kabinett. Il-deċiżjoni tal-Kabinett kienet tgħid li fl-inħawi ta' fejn hemm il-palazz ma jkunx hemm binjiet li jkunu għoljin aktar minn żewġ solari. F'Inakadami mhux biss bena pool akbar minn dak speċifikat, iżda anke pool deck enormi, dan wara li l-policy tal-ODZ tgħid li l-massimu huwa ta' 100 metru kwadru. Huwa bekk li Beppe f'Inakadami għandu ħafna xi jwieġeb.